It-tiġdid tal-Partit Nazzjonalista ma jsirx biss fil-persuni iżda anke fl-idejat u fir-riżorsi. Dan saħħu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek fil-ftuħ tal-programm speċjali Edi Malta tawguralek felu is-87 sena ta' Edi Fenikadami imxandar fuq Net Television u fuq Net FM. Bernard Grek ħabbar illi uħud mill-faċċati tal-każini tal-Partit Nazzjonalista madwar Malta u Għawdex se jkunu qed jiġu mamra billboards diġitali. Pass illi juri biċċari li l-partit lest jagħmel dak kollu meħtieġ biex jissokta t-tiġdid tiegħu fl-idejat u l-komunikazzjoni iżda mhux biss. Isir ukoll bil-mod frisk kif dak kollu nixtiequ ngħidu, dak kollu nixtiequ nagħmlu jasal għandkom. Fl-aħħar jiem, il-Partit Nazzjonalista diġà beda jvara dan il-proġett bl-ewwel każin mammar b'dawn l-LED screens ikun dak ta' raħal ġdid. Bekk mhux biss il-partit ikun jista' jwassal il-messaġġ tiegħu aħjar, iżda wkoll iżid l-introjtu b'mod kummerċjali ħalli jkompli jsaħħaħ il-legat tiegħu. Jiena nwedkom li nuża l-enerġija tiegħi kollha biex il-partit jimxi l-qudiem biex Malta timxi l-qoddim. Matul il-programm speċjali parteċipaw numru ta' mistednin li tkellmu dwar ħajjet Edi Fenikadami bħala politiku, iżda wkoll bħala missier u raġel tal-familja. L-eks kap tal-Partit Nazzjonalista meqjus bħala missier il-libertà f'pajjiżna u missier Malta Ewropea. Twilet fis-7 ta' frar 1934 iben Gigi u Jesse, ir-raba minn 5 aħwa. Taħt Edi Fenikadami, il-Partit Nazzjonalista rebaħ il-fiduċja tal-maġġoranza tal-poplu f'5 elezzjonijiet bejn l-1981 u l-2003 biex wara l-kriżijiet ta' snin 80 irnexxielu jixpruna pajjiż lejn il-bidliet kruċjali li kellu bżonn. Grazzi għal din il-ħidma, illum qed ingawdu wkoll minn biljuni ta' euro fondi Ewropej u postna fuq il-mejda tan-negozjati pajjiżna mhux waħdu meta jaffaċċja sfidi kbar bħal dawk illi qed naffaċċjaw fi żminijietna. Fl-2004 Edi Fenikadami sserva l-5 snin bħala President tar-Repubblika u llum qed igawdi lil uliedu u lin-neputijietu.